Laqdiet ewlenin f'pajjiżna favur il-kaċċaturi u n-nassaba u dawk favur l-ambjent u l-asafar ikkummentaw dwar id-deċiżjoni li biha Malta tilfet il-kawża fil-Qorti Ewropea kontra l-applikazzjoni ta' deroga għall-insib fuq 7 speċi ta' safar tal-għana fl-istaġun tal-ħarifa. F'konferenza tal-aħbarijiet, BirdLife Malta qalet li setajn lill-Gvern biex dan il-verdett jiġi implementat skont fatti xjentifiċi u prinċipji ta' konservazzjoni. F'deċiżjoni li ddeskriviet bħala ċara u inekwivoka, BirdLife qalet li din hija rebħa għan-natura u l-kampanja Maltija. Ħan salvagwardjaw ħafna safar, jiġifieri 20,000 ta' safar li jinqabdu f'pajjiżna, imma anke jinqabdu anke f'pajjiżi oħra illegali biex jinġibu Malta legali u ħafna minnhom imutu waqt it-traġitt. U anke l-iktar ħaġa importanti hi li f'Malta l-insib jieħu madwar 43 ground tal-futbol bħala daqs medet ta' art. Ħafna minn dik l-art hija art pubblika u hija art fin-Natura 2000, ġifieri art fejn suppost in-nies imorru jgawdu n-natura. U allura aħna tinħeġġu l-Gvern li meta jkun qed jieħu din id-deċiżjoni jiftakar ukoll illi issa ħajati wkoll lura ħafna ambjent naturali lill-poplu Malti. Mill-banda l-oħra, id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea ma niżlet tajjeb xejn man-nassaba. Bil-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti esprimiet dieqa u rabja għal din l-aħbar. F'kummenti ma' One News mumenti wara li ngħata l-verdett, Joe Pericci Calassone qal li ma stennix deċiżjoni bħal din li fi kliemu b'mod assurd l-Ewropa tat verdett li se jaffettwa ħajjet eluf ta' persuni. Ar minn hekk innota li bla bżonn qed tinqered parti mill-identità tagħna bħala pajjiż u affakkar li d-direttiva tagħti dritt lil kull membru stat biex japplika għal deroga u dak id-dritt għadu hemm għal Malta. Aħna ħan nitkellmu mal-Gvern mill-aktar fis possibbli biex naraw, isma' Sur Gvern, ejja nitolbok titkellem u tiddiskuti urġentement mal-Kummissjoni Ewropea. Ħan analizzaw l-allegati nuqqasijiet li kien hemm fid-deroga li konna qed napplikaw sas-sena l-oħra, ħan irranġaw u napplikaw deroga sura ta' nies. Ħalli n-nassaba tagħna ma ntelfhomx minn din passjoni li għandhom minn din namra kbira li għandhom lejn l-safar u b'mod sostenibbli, b'mod li żgur maħniex nagħmlu ħsara lill-ambjent.